Min qed imexxi l-Gvern? Robert Abela. Din hija l-mistoqsija li għamlet lil Prim Ministru Abela l-Viċi President tal-Għaqda Repubblika Alessandra Di Crespo waqt velja favur il-Verità l-Ġustizzja fi Pjazza tal-Assedju l-Kbir fil-Belt Valletta sabiex jiġu mfakra il-ħidma, il-kuraġġ u sagrifiċċju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja li nqatlet fis-16 ta' Ottubru tal-2017. Alessandra Di Crespo insistiet li mill-aħħar velja seħħu ħafna affarijiet f'temp ta' xahar fosthom illi ġie żvelat saffieħor ta' korruzzjoni ta' Joseph Muscat, il-farsa ta' Konrad Mizzi quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi u r-Reżjan Kutajjer instabet ħatja ta' ksur ta' etika. Na fil-waqt li ħareġ fid-der illi l-Ministru Justin Caruana njorat ordni tal-Prim Ministru sabiex jitwaqqaf kuntratt abbużiv fil-konfront ta' seħeba. Tkellmet ukoll Fikian Cremona li saħqet li huwa ferm inkwetanti l-fatt li 70% ta' żgħażagħ Maltin u Awċin iridu jitilqu minn pajjiżhom u dan juri biċ-ċar li l-Malta li Robert Abela jrita l-uliedna mhix tittieħed bis-serjetà. Na fil-waqt li staqsiet kif pajjiżna jista' jippretendi li ssir ġustizzja meta min suppost iħares lil poplu m'għandux is-sinsla. Intant fil-waqt li kundannat id-diskors ta' John Dalli wara li għajjar lil ġurnalisti, Joanna Aġus minn Occupy Justice saħqet illi minflok il-manetti qed jitpoġġew fuq il-kriminali spiċċaw tpoġġew fuq il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà għax mhux jitħalla jaħdem. Muscat u l-klikka tiegħu għadhom jiġru barra u għadhom tal-fema li huma untouchables. Mario Grech minnaħa tiegħu insista li s-soċjetà ċivili trid tibqa' semma l-ħina kuljum mhux darba kull 5 snin. Għaliex bil-persistenza u l-konsistenza Malta teħles mill-qarnita mafjuża il ħakmita.